Ministru li ħadem bla qiegħda biex jara li Malta tkun aħjar. Hekk stqarr il-Partit Laburista fi stqarrija wara li tħabbret il-mewt ta' Wistina Bela huwa serva fil-Parlament bejn l-1966 u l-1996. Bejn l-1981 u l-1983 huwa serva bħala deputat Prim Ministru. Kien ukoll Ministru tal-Finanzi bejn l-1983 u l-1987 u aktar qabel serva f'dekasteri ministerjali oħra. Huwa se jibqa' magħruf l-aktar għar-rwol tiegħu meta kien responsabbli mill-Air Malta fil-bidu tal-operat tagħha u għall-irwol tiegħu biex it-televiżjoni f'Malta jibda jitrażmetti bil-kulur. Fi stqarrija l-Partit Laburista sellem il-memorja tal-eks Ministru Laburista Wistina Bela u qal li t-telfa ta' Wistina Bela ser tħalli bosta persuni bdieqa u soba kbira, speċjalment fir-raħal taż-Żejtun. One News żar lill-familjari ta' Wistina Bela fid-dar tagħhom iż-Żejtun. Fost l-oħrajn huma spjegaw kif Wistin kien qatta ħafna ħin iżomm kollezzjoni ta' ritratti li jfakruh f'avvenimenti importanti fil-karriera tiegħu. Dan minkejja li saħħtu ma kienx tippermettilu li jibqa' attiv kif kien minn dejjem. Iben Wistin mar Ġona Bela tkellem dwar il-karattru ta' missieru. Kien bniedem dedikat għax-xogħol u kien jagħmel dak kollu possibbli biex jgħin il-dawk l-iktar li kienu fil-bżonn. Jiena naħseb il-karattru tiegħu ġie maġun għax hu meta kien kellu 9 snin kien tilgħeb fil-missieru. U dak iż-żminijiet ta' wara l-gwerra kienu żminijiet diffiċli. Jirrakkont episodju partikolari dwar Wistina Bela. Però kien bniedem kuraġġjuż ħafna u baqa' jagħmel kollox biex jerġa' jiġi f'postu. Fil-fatt meta niftakar darba kien ġie tabib l-isptar jaraħ qallu issa qallu l-politika nsija. Qallu tlaq lil barra, qallu jiena dik ħajta, qallu speċi qallu nixtieq inkompli nagħti sem sakemm nkun nista' sakemm it-tieni saħħti hux. One News tkellem ukoll mal-Viċi Sindku taż-Żejtun Doris Bela li tiġi mart wieħed mit-tliet tfal ta' Wistin. Iż-Żejtun ċertament tilef persuna kbira, persuna li dejjem ħadem għaż-Żejtun u għaż-Żwieten. Tlifna missier li dejjem ħadem biex jaqqat il-familja. Il-pjaċir tiegħu kien li ilaqqa lil kulħadd flimkien. Intant il-Partit Laburista wassal il-kondoljanzi lil familjari kollha tiegħu u rringrazzjah tax-xogħol kollu li wettaq kemm għal pajjiżna u anke għax-xogħol li wettaq fih dan il-Partit Laburista. Il-funeral ta' Wistina Bela se jsir nhar l-Erba' li ġej bil-korteo funebri jitlaq mir-residenza tal-familja Bela fit-3:30 sal-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina fiż-Żejtun fejn se jkun hemm qudiesa preżente katavere li se tibda fl-Erba' u wara se ssir id-difna fiċ-ċimiterju ta' San Girgor fiż-Żejtun. Nixtieq min-naħa tiegħi personali u fisem ir-raġel tiegħi wkoll u l-familja tagħna nirringrazzja lill-Kunsill Lokali kollu, lill-membri kollha tal-istaff u lin-nies kollha li bħalissa qegħdin juru l-solidarjetà tagħhom mal-familja tagħna f'dawn il-momenti daqstant diffiċli.